Il-mafra presidenzjali mogħtija lil Melvin Toma biex jiexed dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien fiha informazzjoni sensittiva dwar reati serji oħra. U din informazzjoni jista' jkollha impatt fuq investigazzjonijiet oħra. L-avukat ta' Melvin Toma stqarr li din kienet ir-raġuni għaliex kienet eżibita biss verżjoni mnaqsa fi proċeduri kriminali separati relatati mal-qtil. Il-familja kienet resqet proċeduri kontra Toma u dawk allegatament involuti fil-pjan illi wassal għall-isplużjoni tal-karozza bomba li ħasdet il-ħajja ta' Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Il-kawża ċivili għad-danni kienet oriġinarjament ippreżentata kontra Jorgen Fenech li qed jistenna biex jgħaddi ġuri bħala l-allegat kompliċi fil-qtil flimkien ma' Alfred u George De Giorgio. Huma bħalissa tiskontaw sentenza ta' 40 sena kull wieħed wara li ammettew kif kien se jibda l-ġuri tagħhom f'Ottubru li għadda. Vis Muscat ammetta l-involviment tiegħu fil-każ u kien ikkundannat 15-il sena ħabs wara patteġġament. Il-familja Caruana Galizia daħlet ukoll fil-kawża lil Robert Agius u Jamie Vella. Il-qorti kienet ordnat lir-reġistratur tal-qorti biex jipproduċi kopja tax-xhieda ta' Toma f'diversi proċeduri sabiex jittieħdu miżuri adegwati kif xiera. Meta l-każ kompla l-ħamis l-assistent reġistratur tal-qrati kriminali Stefania Calafato Testa ippreżentat ix-xhieda s-siġillati taħt ordni tal-qorti. L-avukat ta' Fenech Anna Mallija kienet talbet ukoll kopja tal-maħfra ta' Toma sabiex tikkonferma jekk dik il-maħfra tagħtix id-dritt li jinvoka id-dritt tiegħu għas-silenzju. L-avukat ta' Toma wieġeb għal din it-talba billi spjega li tal-id-dritt għas-silenzju kienet jiġi invokat biss minħabba l-proċeduri ta' kontestazzjoni li kienu għadhom pendenti fl-appell. Toma, min jeddu, kien se jiddikjara bil-ġurament li nata maħfra għal raġuni speċifika li jxed dwar il-qtil tal-ġurnalista. U kien skedat li jiexed fis seduta tal-ħamis iżda l-avukat tiegħu ippreżenta nota fejn informa lil qorti li ma kienx disponibbli. Dan minħabba appuntament l-isptar illi ma setax jitlef. L-avukat tal-familja Caruana Galizia Joe Zammit Mempel qal illi kien se jsejjaħ lil Toma biex jikkonferma d-dikjarazzjonijiet preċedenti tiegħu. Fid-dawl tad-deċiżjoni ta' Toma li ma jiexitx qabel ma ġew finalizzati l-proċeduri ta' kontestazzjoni ta' Fenech, il-qorti ordnat lir-reġistratur tal-qorti biex jinforma dwar l-istadju li waslu fih dawk il-proċeduri. Il-każ se jkompli f'Ottubru.